Il-Kunsill Lokali tal-Ħamrun approva żewġ bylaws rigward il-projbizzjoni tal-alkoħol f'postijiet pubbliċi u tlajjar. Is-Sindku tal-lokal Christian Sammut spjega kif kellha tittieħed azzjoni dwar żewġ problemi li kienu qed jikbru. Bħalissa bħala Kunsill Lokali Ħamrun għaddejna żewġ bylaws diġà għaddew kunsilli oħra li ħassina l-effett tagħhom u għalhekk kellna ngħadduhom aħna wkoll. Għaddejna l-bylaws dwar ix-xorb alkoħoliku f'postijiet pubbliċi u anke dwar tlajjar fit-toroq tal-Ħamrun. Permezz tal-bylaws nkunu qegħdin nagħtu iktar saħħa l-pulizija sabiex ikollhom iktar kontrolli u jagħmlu l-inspections li hemm bżonn. Is-Sur Sammut kompla jispjega kif il-Kunsill kellu jieħu azzjoni wara bosta elementi mir-residenti. Qal ukoll li hemm aktar liġijiet ġodda ppjanati immirati li r-residenti jkunu aktar komdi u sikuri. Qed ikollna rapporti ta' kuljum b'nies jkunu fis-sakra, nies li tlajjaw. Għandna problema li qed jiżdiedu l-ammont tan-nies. Naħseb li nħossu wkoll l-effett tal-Kunsill Lokali taħdejna tal-Marsa li persi daħlu daw il-bylaws jisom mbagħad il-problemi jimxu. Qed ikun ħafna elementi u ovvjament l-elementi tindirizzahom u biħsibna wkoll indaħlu bylaws oħra ġodda biex dejjem nagħmlu resident sikur u aktar komd. Fil-pjazza tal-Ħamrun kien hemm opinjonijiet differenti dwar din il-miżura li ttieħdet biex tipproteġi lir-residenti. Le ma għamilx ħażin u ma kollok t-tuħod drink ma teħdux. Mux kwaħt jaħseb ġortu, minnu ħobix u minnu bieġir. Imma ma jixrobx, ma jatix kas. Jina li għallu ma nixrobx, ma jatix kas. Tasgull li jiwa. Tasgull li jiwa. Xieġifiri jieġi jixrob għawek jadbel edha l-affariet jgħaj, jieġi jixrob għawek u jiskeda, u jgħot id-dajjaq li l-wilda u l-daw n-nis. Ma naqbix ma.